Fi kliem il-Prim Ministru Robert Abela, il-Gvern tiegħu irid jeduka lin-nies xi jpoġġu fil-basket tax-xirja tagħhom, iżda fl-istess waqt f'intervista sħiħa ma ressa ebda proposta biex jiġġieled il-kriżi tal-għoli tal-ħajja. Li nedukaw il-poplu tagħna anke l-basket tax-xirja xi jażlu fih. U ma nemminx li biex tażel ikel ta' kwalità tajba għandek għax tonfoq iżjed, anzi bil-kontra nemmen li l-għażliet it-tajba ta' ikel li huwa nutrittiv meta tagħmel il-prezz sħiħ tax-xirja kapaċi jekk tażel tajb iġibu orħos milli kieku wieħed jażel ikliet jew għażliet ta' junk food. Apparti minn hekk Abela prove jiddefendi l-fatt li sploda d-dejn tal-pajjiż għal rekord storiku, dejn li issa qed imiss mal-11 biljun euro, fejn baqa' jgħid li l-mudell ekonomiku tiegħu qed jaħdem. Il-formula ekonomika tagħna u l-formula ta' kif nimmaniġġjaw il-finanzi tal-pajjiż qed jaħdmu. Abela spiċċa wkoll jiftaħar kemm ifaħruh l-investituri li jżuruh f'Kastilja. Li jidħlu entużjażmati hekk u noħroġhom hekk, nedhom ħammorru għalih u ħan wasluh. Fl-intervista li saret fuq ir-Radju Laburista, Robert Abela ddikjara li huwa affaċċja diffikultajiet straordinarji kemm ilu Prim Ministru. Robert Abela għatta kważi intervista sħiħa jitkellem dwar il-passat, dan fil-waqt li jażel li jxerret aktar fake news dwar il-pensjonijiet u jattakka lil kap tal-Partit Nazzjonalista. Il-Prim Ministru qal li d-difett tal-politiċi u li jippjanaw short term u fl-istess nifs reġa' semma trakka li ilha mweda snin sħaħ. Intant il-Prim Ministru qal li l-fatti li jkollok uffiċjal tal-AFM f'missjoni ta' assistenza militari bejn l-Unjoni Ewropea u l-Ukrajna ma jfisser xejn, dan wara li hu stess żamm din l-informazzjoni moħbija. Għax li għandek liaison officer wieħed l-Ingilterra u li xogħol huwa ta' koordinatur tal-liaison. Ma tfisser xejn minn dak kollu li prova jivvinta Darin Karabot. Fuq livell Ewropew id-diskussjoni dwar il-paċi fl-Ukrajna komplet din il-ġimgħa bejn il-mexxejja Ewropej f'Pariġi, iżda Robert Abela ma kienx mistieden.